kelli x-xogħol kelli l-irtejn qabel l-ordinazzjoni, ġifieri l-aħħar ġimgħa jew l-aħħar 15 ta' Wissu għamiltu fil-belt ta' Assisi. Kien hemm Patri Franġiskan li qed jigwidani. Għalfejn qiegħed ngħidu dan. Għax naħseb li l-missjoni li għalija se jaħdmu lejn inħossha marbuta ħafna ma' dak illi qegħdin niċċelebraw illum għall-festa ta' San Franġis. Imma mhux il-missjoni tiegħi biss, imma l-missjoni tagħna lkoll. San Franġis kif tafu intom iktar ma tipprova tifhem kuntatt dwaru iktar titgħallem. Qisu ktieb li ma jispiċċaqa. Qisu ktieb li qatt ma jista' jiġi eżawrit. U hekk niftakar waqt li kont qiegħed San Damjan, qisu ġiet qudiemi bħal ispirazzjoni sempliċi. Li nixtieq naqsam magħkom. L-ispirazzjoni kienet din. Jien niftakar kont qiegħed nitħabaq naqra, nirrifletti, nitlob, nistudja fil-kwiet. Imma l-ispirazzjoni li ġiet kienet totalment differenti għaliex għax biex ngħidu hekk it-turning point il-qabża kbira li għamel San Franġis kienet meta jiltaqa' mal-Lebrus. U meta il-fidi tiegħu ma tibqax ħaġa tal-moħħ, ma jibqax talb biss, studju biss, riflessjoni biss, dak ukoll importanti, fundamentali. Imma t-turning point tiegħu kienet meta jagħmel xi ħaġa. Meta jagħmlaq il-Lebrus, meta jara fil-Lebrus il-persuna ta' Ġesu. U jiena għalija kienet dawl qawwi, dawl kbir din dan il-ħsieb. U naħseb li huwa dawl għalina l-koll. San Franġis huwa kbir mhux għax għallem ħafna affarijiet kbar. San Franġis huwa kbir għax għamel ħafna affarijiet kbar b'ħajtu, bis-sempliċità ta' ħajtu. Interessanti għax il-kobor ta' San Franġis biex ngħidu hekk u marbut mas-sempliċità assoluta tal-ħajja tiegħu. Għaraf jeħles lil ħajtu minn ħafna komplikazzjonijiet u komplessi li kienu jgħixu n-nies ta' żmienu, b'mod speċjali il-Knisja ta' żmienu, u għaraf jgħix bis-sempliċità totali ta' ħniena, ta' mħabba, ta' modrija il-ħajja tiegħu. Forsi qed ngħixu fi żmien simili għal San Franġis, forsi anki llum il-ħajja tagħna hija komplessa ħafna. Forsi mingħajr ma nafu il-ħajja tagħna llum ukoll hija magħmula minn strati tas-soċjetà. Aħna ngħixu bis-sensazzjoni żbaljata li kulħadd għandu x'iekol, li kulħadd għandu fejn jorqod, li kulħadd għandu xi ħaġa taħt rasu, imma tassew hija illużjoni, hija sensazzjoni tassew żbaljata. Bħal fi żmien San Franġis illum għandna l-foqra madwar, għandna l-foqra ma' saqajn. Għandna l-persuni li jiġu minn postijiet oħra biex ifittxu dinja aħjar, ifittxu għajxien aħjar. U allura aħna bħal San Franġis għandna l-isfidi, il-challenges tagħna fil-ħajja, illi il-mulej qiegħed isejħilna biex nippruvaw neħduhom, biex ma nħalluhomx għaddejjin, biex ma neħdux for granted illi nistgħu nkunu nsara sempliċement għax nitolbu, sempliċement għax nieqfu nirriflettu, sempliċement għax nitkellmu dwar Ġesu, jew għax nitalmu dwar Ġesu. Imma bżonn li dan it-tagħlim tagħna isir ħajja kif ġara fl-istorja fil-ħajja ta' San Franġis. U din is-sempliċità tiegħu, din is-sempliċità li San Franġis għaraf jgħix, waslitu biex jgħix rigal ieħor tal-ħajja li għandna tant bżonn, ir-rigal tal-fraternità. Ir-rigal li ngħixu flimkien bħala aħna. Ir-rigal li mingħajr ħafna komplessi nilqgħu lil xulxin kif aħna, naċċettaw lil xulxin kif aħna, ikollna fiduċja b'xulxin u mhux suspetti b'xulxin. Nidħlu f'relazzjoni ta' solidarjetà flimkien u mhux f'relazzjoni ta' kompetizzjoni flimkien. Dan kollu jgħallimulna San Franġis u dan kollu jiġi mis-sempliċità. Interessanti anki dak li smajna fil-qari. Għaliex għax il-mulej b'mod ċar jurina li dak li għandna kull ma aħna huwa rigal, huwa don tiegħu. Irrepetejnija fis-sar.
kollox humoti lilna rigal tiegħu. Imma jekk aħna ninsew għadejn, insiru proprjetarji ta' dak li aħna, ta' dak li għandna. U x'jiġrilna? Meta jien ma nibqax ngħix il-ħajja tiegħi, il-familja tiegħi, il-ħbieb tiegħi, ix-xogħol tiegħi, ma nibqax ngħixhom bħala rigal, x'jiġri? Nibda ngħixhom fil-biża', nibda ngħixhom bħala proprjetarju. Allura nibda nibża li xi ħadd se jħodhomli, nibda nibża li xi ħadd se jkun aħjar minni, nibda nibża li xi ħadd se jimpikani. U allura nidħol fil-komplessi, fil-komplikazzjonijiet. Is-sempliċità ta' San Franġisk kienet propru ġejja minn dan il-fatt, minn din il-verità, mill-konvinzjoni profonda tiegħu li kull ma hu kull ma għandu ġej minn għandu għariga. U allura billi ħassu daqshekk sinjur għax milli kollox, milli balla għandu lill-Alla li huwa kollox, allura li il-faqar kien konsegwenza naturali ta' dak li kien tassew jemmen fih, ta' dak li kien tassew jaħseb. Il-kastità wkoll kienet konsegwenza naturali għalih li għalkemm jgħixha bil-konflitti tagħha, bil-diffikultajiet tagħha, però li Alla jkun l-oġġett uniku tal-imħabba u falla iħobb l-oħrajn kollha għalih kienet is-sempliċità tal-ħajja u l-istess ubbidjenza. Interessanti għax dan il-bniedem ubbidjenti, dan il-bniedem li jobda lill-Papa, niftakru il-Knisja b'Sin San Franġisk kemm kienet ajjura għall-poter tagħha, kemm kien importanti l-poter. Dan il-Papa li San Franġisk qudiemu jagħmel dan il-vot bejn tal-ubbidjenza jispiċċa biex ikunu ubbidjenti għall-Vanġel. Biex il-Papa nnifsu jkunu ubbidjenti għall-ispirazzjonijiet ta' Alla f'dan il-qajjar ta' Assisi f'San Franġisk. U dan il-bidem ubbidjenti saħħar ħafna nies warajh. Dan il-bidem mingħajr poter, dan il-bidem sempliċi għadu sal-lum jisaħħar il-kull min ħares lejh u l-kull min jipprova jidħol ftehim fil-ħajja tiegħu. Ejjew nitolbu lil San Franġisk illum din il-festa biex l-ewwel qabel kollox jagħtina il-kapaċità li l-fidi tagħna ngħixuha. Mhux biss ngħixuha bil-moħħ tagħna, bil-qalb tagħna, ma ngħixuha fil-ħajja tagħna, l-esperjenza ta' kuljum, tal-ħajja tagħna ta' kuljum. U biex nagħmlu dan nitolbu biex jagħtina s-sempliċità. Is-sempliċità li tant kienet importanti għalih, li kienet il-bażi ta' kollox, il-bażi tal-voti tiegħu, imma wkoll il-bażi tal-ħajja fraterna tiegħu. Kif konna ngħixu s-sempliċità tal-ħajja tagħna, ikollna ħafna inqas konflitti bejnietna. Nibża ħafna inqas li hija li joħdi se jieħduli dak li tiegħi. Kif ikollna s-sempliċità bejnietna, nkunu ħsiebna aktar fl-oħrajn mhux biex nfaċċu fuq id-djufijiet u d-difetti tagħhom, imma biex nippruvaw ngħinuhom u jkomplu fejn ma jistgħux huma.